Bħas-snin preċedenti il-ġimgħa ta' Santa Marija riżultat waħda ferm impenjattiva mill-lat turistiku għall-Għawdex. Tant li bejn 12 u 18 ta' dan ix-xahar il-kumpanija Gozo Channel wettqet xejn inqas minn 700 vjaġġ bl-erba vapuri tagħha li ħadmu b'mod kontinwu u anke bla skeda biex jilqgħu għad-domanda kbira li kien hemm. Stqarrja mill-Ministeru għall-Għawdex u l-Ippjanar qalet li l-Gozo Channel ġarret kważi 136,000 passiġġier flimkien ma' ftit inqas minn 47,000 vettura. Ingħad li l-ammonti huma ħafna simili ta' dawk li l-kumpanija kienet ġarret fl-istess perjodu is-sena l-oħra. Fl-istess ġimgħa l-kumpanija tal-fast ferry il-Gozo High Speed operat mal-220 vjaġġ ieħor u ġarret aktar minn 28,500 passiġġier bejn il-Belt Valletta u l-Port tal-Imġar u lura. F'kummenti dwar dawn ir-riżultati il-Ministru Kamilleri qal li għal darb'oħra din il-ġimgħa partikolari laħqet l-aspettattivi tal-operaturi turistiċi fil-gżira Għawdxija b'kummenti pożittivi ħafna dwar full capacity f'dan iż-żmien meqjus bħala l-aqwa tas-sajf. U sostna wkoll ir-riżultati bħal dawn huma xhieda li l-ħidma li qed iwettaq il-Gvern qed ħalli l-frott u Għawdex qed jattira lejha ammont qawwi ta' turiżmu intern u internazzjonali. Dan ukoll permezz ta' għażla wiesa ta' attivitajiet li jiġu organizzati speċifikament f'Għawdex li jikkumplementaw il-ġmiel naturali tal-gżira ta' tliet għoljiet.